Jina Raymond Mallija, noqta u l-bed stess ġifiri, għandi 57, illi fil-kannival issa 35 sena, ġifiri, kumparija tiegħi hija Titti Kannival Company. Ġimgħa wara kannival jiena nħobb nibda, għax jiena bniedem m'għandix fejn immur, jiena dilettant tal-kannival biss, alla ngħid hawn isfel, wens, u nsib ruħi hawn il-kalkwiet bekk ġifieri nibdew kmieni. Għawek nkunu tlieta minn-nies, ġifieri, li jkunu kull jumgħu, ġifieri, bqejja fl-aħħar issa tagħhom ġejjinu. It-tema hija l-Ingliżi, Skoċċiżi, Irlandiżi u Wales biex bqajt fl-istess area, ġifieri, u l-kultura ta' kostumi u hekk is-suġġett tiegħek ġifieri. Il-kostumi tagħmilhom il-mara tiegħi ġifieri, għandi wieħed miegħi Tony Busuttil. Waħad jafu ġifieri. Jgħajna ħafna lejla ġviri, jgħamilli headdress u petens, kollox jgħamilli u toni ġviri, imnalla jkollna lejlu ġviri, ibqija kollox waħda. Isfinna l-mumji stess ġviri, fassi normali u daw li għakku ħat jgħamilli stess ġviri, minn sejjerek, minn idu, minn jaqbes. Skont il-sujġet għana, id-diska li kollok. Jgħina l-pieċi tija jgħajna u t-leċur, għaw sfer, un bat ibdan id-dajja minnu. Eżempju, palissa, diġa għet naħseb kif sa nagħmel għall-karru ieħor. Jiena lejja l-kannival ma nbidlu ma' xejn, ma' xejn. Jiena l-kalmara ninsa, ġiet li nagħmlu erba' xhur ħames xhur hawn isfel noqgħdu hawn. Issa le, issa qed tinkalmaw daqsxejn ma' qabel ġifieri ġiela minn tliet xhur erba' xhur ma narajx ma' rajn. Għax inqabel issa qed tħejtaw, ma' qabel kien qed tħejt x'imkien ieħor. Ara ġieli hawn minn tliet xhur erba' xhur ma narajx. Jien nixtieq li mmur fil-kannival. Nara li għandi di sena un bat. Joħad, mux joħad li eżempju usta, ma nishtiqx. La jt nara da, nishtiq nara xbarra, un bat xalli jgħame li jgħid bija. Ma najt għalli qasrajtu. Dakud, fissat fuq kannivari.